I Am. It-tema tal-Gay Pride Parade li saret din is-sena f'Taslima. Tema li ċelebrat l-avvanz li sar fid-drittijiet tal-persuni gay, filwaqt li twassal appell sabiex jingħataw aktar drittijiet, blan li kulħadd ikun trattat indaqs. Lebraw ejja ngħidu l-kisba ta' żewġ liġijiet ġodda li għaddew mill-Parlament ftit jemilu dik tal-hate crime u l-oħra li testendi r-remit tal-NCP, però wkoll nitolbu żewġ liġijiet importanti ħafna li huma dik tal-identità tal-ġeneru li poġġa fuq il-mejda tal-Kamra Evarist Bartolo fit-2010, kif ukoll dik li għandha x'taqsam mar-rikonoxximent ta' koppji tal-istess sess jiġifieri. Għal-ħabta ta' 11 ta' filgħodu folla mdaqsa mxiet mill-Monument tal-Familja f'Taslima għal Pjazza Sant'Anna. Spikkat il-preżenza tal-ambaxxatriċi Amerikana li wkoll libset lil win tal-qawsalla li jikkaratterizzaw avvenimenti bħal dawn. Spikka fost l-oħrajn banner li saqsa lill-Ministru Chris Said li kienu wkoll preżenti dwar kemm persuni LGBT ser jistennew aktar sakemm bħal ħaddieħor ir-relazzjonijiet tagħhom jiġu rikonoxxuti bil-liġi. Almenu jiġi recognized civilment partnership. Jiena li l-ewwel ħaġa importanti hija il-marriage equality li jkolli aċċess li nista' niżawweġ il-partner tiegħi. The right to get married or to have at least an equal recognition, a legal recognition of marriage. Oħrajn kellmuna fuq l-ostakli li affaċċjaw ta' kuljum. Fimni, l-istigma għadha teżisti, dik ovvjament taffaċċja. I'm 42 now. I came out when I was 16 and I used to be called names walking down the street because I'm gay, and that shouldn't happen, and I hope it's not happening. I'm here today because of the younger crowd. I'm lucky to have my mom here with me at Pride March. So others won't turn up to Pride March because their family doesn't accept them yet. L-appell ta' kulħadd huwa ta' tama u kuraġġ lejn il-futur. Messaġġ ta' tama u appell ta' ugwaljanza għal kulħadd ugwal. Social worker bħala professjoni tiegħi hija social worker. Ilni ħafna u ħafna u ħafna u ħafna u ħafna snin għax jekk tara xari gris tara li jien għandi ċertu età. Ilni ħafna snin niġġieled u nkompli niġġieled u nitkellem għad-drittijiet tan-nies kollha fis-soċjetà tagħna. Fl-attività jipparteċipaw deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Hemmhekk biex jassigura id-dinjità lil kulħadd. Kif ukoll laqdiet Drakma, laqd Universitarja We Are, Malta Humanist Association u l-LGBT Labour. Naraw li kull koppja, kull relazzjoni ikollha il-valur tagħha li tiġi smata ta' relazzjoni u mhux sempliċement ta' żewġ persuni li joqgħdu flimkien. Fit-tmiem l-attività, deputat Laburista Evarist Bartolo ingħata il-Gay Soldier Award bħala rikonoxximent ta' għajnuna li tal il-persuni omosessuali. Gebi Kalleja ringrazzjat lill-Istazzjon 1 tal-li xandar plaħla spots li kundannaw id-diskriminazzjoni kontra l-omosessuali. Bħala sinjal ta' solidarjetà din il-ġimgħa fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista ittelet il-bandiera li tirrappreżenta l-komunità LGBT.